Kumpaniji tal-gaming li qed joperaw f'pajjiżna se jingħataw linji gwida ġodda brabta ma' reklamar hekk kif twaqqaf kumitat ġdid li se jkun qed jevalwa ir-rapporti li jsiru. Dan tħabbar mill-Awtorità Maltija għall-logħob. Ma' News il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Farrugia spjega li din l-inizjattiva hi importanti ferm għall-Awtorità. Bil-linji gwida l-MGA se tkun qed tieħu ħsieb dak kollu li għandu x'jaqsam ma' reklamar fosthom anke dwar liġijiet riċenti. F'dawn il-linji gwida qegħdin nagħtu aktar dettall fuq kif għandu jiġi ir-reklamar f'dan is-settur kemm għall-operaturi li għandhom il-liċenzja mal-MGA kif ukoll għall-kumpaniji li qegħdin joffru servizz ta' reklamar li dawn il-kumpaniji. Farrugia qal kif twaqqaf ukoll kumitat li se jkun qed jevalwa ir-rapporti kollha sabiex bekk jiġi stabbilit jekk kienx hemm ksur ta' liġijiet fost oħrajn. Waqqafna kumitat u dan il-kumitat qiegħed issa jevalwa u jiddeċiedi fuq ir-rapporti li nirċievu fejn ikun hemm rapport illi xi ħadd minn dawk li għandhom il-liċenzja tal-MGA qiegħed jikser waħda jew kellha uħud minn dawn il-liġijiet. Dan il-kumitat għandu s-seta li jiddeċiedi kemm fuq multi jekk ikun hemm bżonn kif ukoll fuq revoka ta' liċenzji. Farrugia temm jgħid li dan il-kumitat se jkollu s-seta jiddeċiedi kemm fuq multi kif ukoll jekk ikunx hemm bżonn li tiġi revokata l-liċenzja tal-kumpanija li jkun hemm rapport dwarha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.